Id-diskors dwar ir-reshuffle fil-kabinett tqanqal biss wara li nhar il-Ħamis il-Prim Ministru Lawrence Gonzi ħabbar il-pjan tiegħu li jaqsam il-Ministeru ta' Karmi Fsud Bonnici fit-tnejn. Lawrence Gonzi għamel din id-dikjerazzjoni ftit sigħat biss qabel mal-ġimgħa filgħodu saret id-diskussjoni dwar l-estimi tal-istess Ministeru fejn fl-aħħar ġimgħat kienet qed issir kritika qawwija mid-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono. Fl-aħbarijiet tiegħu tal-ġimgħa filgħaxija One News żvela d-dettalji li waslu għandu permezz ta' sorsi informati tajjeb ħafna fil-Partit Nazzjonalista dwar reshuffle fil-kabinett li l-Prim Ministru kien se jwettaq fl-istess ħin li jaqsam fit-tnejn il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Il-Prim Ministru offra l-Ministeru tal-Ġustizzja lil Beppe Fenekadami, iżda min-naħa tiegħu dan irrifjuta. Fid-dawl ta' dan l-iżvilupp Jason Azzopardi kien se jinħatar Ministru tal-Ġustizzja waqt li Karmi Fsud Bonnici kien se jsir Ministru tal-Intern u kien ser ikollu r-responsabilità tal-artijiet li sal-lum huma responsabilità ta' Jason Azzopardi. Bħala segretarju parlamentari responsabbli mis-self-employed minflok Jason Azzopardi kien se jinħatar Robert Arrigo waqt li Mario De Marco kien se jinħatar bħala Ministru minflok segretarju parlamentari. Waqt li f'każi oħra l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ħass il-ħtieġa li joħroġ ċaħdiet b'mod immedjat għall-aħbarijiet li jkunu mxandra mhux hekk għamel dwar dak li żvela l-ġimgħa filgħaxija One News. Għall-kuntrarju l-Uffiċċju tal-Prim Ministru għamel 19-il siegħa sħiħa siket. Kien biss is-sibt wara nofsinhar li Lawrence Gonzi kiser dan is-silenzju u ddikjara li mhux ser ikun hemm reshuffle fil-kabinett. Il-Prim Ministru stenna l-eżitu tal-vot fil-Parlament dwar l-estimi finanzjarju ta' numru ta' ministeri fosthom dak tal-Ġustizzja u l-Intern qabel ma ħareġ ħadd kategorikament li ma huwa se jwettaq l-ebda reshuffle. Sorsi informati tajjeb fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu One News qalu li dan kollu ma sarx b'kombinazzjoni iżda biħsieb. L-istess sorsi qalu li issa tkun ikkunsidrat serjament li l-qasam tal-ġustizzja jittieħed minn taħt ir-responsabilità ta' Karmi Fsud Bonnici u jingħata lill-Viċi Prim Ministru Tonio Borg.